Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nidħlu fil-preżenza ta' Alla. Il-Knisja illum tagħmel il-festa tal-Verġni Mqazza Marija imtella s-sema u Reġina tas-sema u tal-art. Hekk nitolbu lill-Mulej ħalli narfu lil Marija bħala omna, bħala l-om illi tieħu ħsiebna. Nistqar l-Alla illi jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti rid illi ibnek tkun omna wkoll u sultana tagħna. Fit-tiba tiegħek għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu il-glorja ta' uliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna illi hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Pawlu u Silvanu u Timotju lill-Knisja tat-Tessalonkin li hi f'Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Il-grazzja u s-slim lilkom minn Alla il-Missier u l-Mulej Ġesu Kristu. Aħna għandna dejjem niżuħħar lill-Alla ħuti minħabba fikom u hekk jixraq għax il-fidi tagħkom qiegħda tikber fuq li tikber u qiegħda toktor fostkom il-koll li mħabba li kull wieħed minnkom għandu għall-ieħor. Għalhekk aħna stess niftaħru bikom fil-knejjes ta' Alla għas-sabar tagħkom u għall-fidi tagħkom fil-persekuzzjonijiet u d-batijiet kollha li intom għaddejjin minnhom. Min dan jidher il-ħaq ġust ta' Alla, ħalli bekk tkun tiġilqilkom is-saltna ta' Alla li minħabba fiha qegħdin tbatu. Għalhekk aħna dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ kull rieda tajba tagħkom għal ġid u kull ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun igglorifikat fikom u intom fih
skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-Mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Xandru fost il-popli kollha l-ġubiet tiegħu. Flimkien? Xandru fost il-popli kollha l-ġubiet tiegħu. Għannu lil-Mulej għanja ġdida, għannu lil-Mulej fl-art kollha, għannu lil-Mulej birku ismu. Flimkien? Xandru fost il-popli kollha l-ġubiet tiegħu. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubiet tiegħu. Flimkien? Xandru fost il-popli kollha l-ġubiet tiegħu. Għax kbir il-Mulej ta' min ifaħħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jahweh u li għamel ismewwiet. Flimkien? Xandru fost il-popli kollha l-ġubiet tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-Mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu beda jitkellem u jgħid: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom talqu s-saltna tas-smewwiet tal-bnedmin u la intom ma tidħlu fija u lanqas tħallu lil ħadd ieħor illi jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom taqsmu l-ibħran u dduru d-dinja kollha biex iddawru bnedmin għar-reliġjon tagħkom. U meta tiġbduhom għal magħkom, tagħmluhom bnedmin ħaqhom l-infern darbtejn aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja omja. Intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju, il-ħalfa ma toċċ. Imma jekk jaħlef bid-deb tas-santwarju, ikollu jirott. Boloħ u omja. X'inhu l-aqwa, id-deb jew is-santwarju illi qaddes id-deb? Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artal, il-ħalfa ma toċċ. Imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artal, ikollu jirott. Ja omja, x'inhu l-aqwa, l-offerta jew l-artal li qaddes l-offerta? Mela min jaħlef bl-artal ikun ħalef kemm bl-artal u kemm bli jkun hemm fuqu. U min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm b'min jammar fih. U min jaħlef fuq is-sema ikun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u b'kemm dak illi hemm fuqu. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu jlaqqana mas-saltna. Is-saltna li rridu naħdmu għalija. Is-saltna illi ħatejna biex aħna niskopru is-sabiħ it-tajjeb ta' Alla illi irid għall-eternità kollha idewwaqna l-imħabba tiegħu. San Pawl lin-nies tat-Tessaloniki jgħidulhom aħna dejjem nirringrazzjaw lil Alla għax hekk jixraq, għax il-fidi tagħkom
qiegħda tikber fuq li tikber għaliex intom il-koll fl-imħabba wieħed lill-ieħor. U din l-imħabba illi tgħinna nikbru għas-sensittività tas-saltna ta' Alla. Ngħaddu għall-festa tal-lum. Marija imtella is-sema sultana tas-sema u tal-art. U xi wħud jistgħu jaħsbu li aħna qegħdin nagħmlu lil Marija iktar importanti minn Ġesu. Imma biex inneħħu dan l-ewwel dubju minn moħħna, ejja niftakru fl-aħħar kliem illi tgħid Marija fil-Vanġelu. Għamlu dak illi jgħidilkom hu. Fit-tieġ ta' Kana, Marija lil dawk il-qaddejja tindirizzhom turihom il-Ġesu u dak illi jgħidilhom hu. Jiena u int jekk inħarsu lejha bħala l-omm tagħna, ma jista' tagħmel xejn ħlief tindirizzana għal bina Ġesu. Marija illi hija sultana u reġina. U biex nifhmu iktar, iridu morru ftit lejn l-Antik Testament. Fis-saltna ta' David, omm is-sultan kienet tkun fuq it-tron ħdeħ waħda mill-kunsillieri tiegħu, ġifieri li jieħu l-pariri minn għandha, dawn il-slaten kien ikollhom iktar minn mara waħda, u allura l-mara l-iktar li jafda hija ommu, jieħu l-parir minn għandha, imma hi tidħol għal poplu illi jrid iressaq it-talba quddiem is-sultan. Fil-ktieb ta' Slaten għandna lil Betseba Salamun illi tidħol għal poplu quddiem is-sultan biex is-sultan iħenna lih. Marija hija is-sultan ta' Slaten u tidħol għalina quddiem Alla fit-talb illi aħna nitolbuha. Marija hija dik illi mhux biss tidħol għalina, mhux biss tindirizzana lejn Ġesu, imma tagħtina il-grazzja illi il-mulej jafdala f'idejha biex jiena u int insiru nixbħu iktar lil Ġesu. U allura altru milli neżaltaw lil Marija u nwaqqgħu l-importanza ta' Ġesu, aħna persuni illi qegħdin permezz ta' Marija noqorbu lejn Ġesu biex insiru iktar qaddisin. Ejja nidħlu ftit fil-kuxjenza tagħna. X'qiegħed nagħmel jien biex nersaq qrib iktar din is-saltna? Ġesu ikollu kliem aħrax ħafna għal daw il-kittieba u l-Fariżej illi jqarbu lill-oħrajn lejn ir-reliġjon biex jagħmluhom meħżen minn dak li huma. U jiena u int bil-mod ta' kif inġibu ruħna qegħdin inqarbu nies lejn Ġesu. Jiena u int bil-mod ta' kif inġibu ruħna qegħdin inkunu eżempju ta' Ġesu. U biex tgħinna nagħmlu dan, Marija idħol għalina. Marija għejna ħalli nilqgħu il-grazzi illi jibnek jagħtina biex aħna nkunu nistgħu nwieġbu iva kif wieġibt int għal dak li rid Alla. Nippreżentaw it-talbiet tagħna quddiem il-mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi għaddejjin minn diffikultajiet, għal dawk li qegħdin jaqtaw qalbhom mill-ħniena mill-imħabba ta' Alla, biex inti Marija tkun il-protettriċi tagħhom, biex inti twassalhom lejn ibnek Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi qegħdin isibuha diffiċli biex jgħixu liva illi Ġesu jixtieq minnhom. Ħalli inti Marija tkun l-eżempju għat-triq tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha illi wliedhom qegħdin jagħtuhom
diffikultajiet. Biex inti li ħassejt it-telfa ta' ibnek Ġesu, tidħol għal dawn il-ġenituri ħalli ikollhom is-sabar u l-ħniena u l-imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nippreżentaw quddiemek mulej lil morda, il dawk li għaddejjin minn diffikultajiet, il dawk li hemm fl-isptarijiet, il dawk li waslu fl-aħħar mumenti ta' ħajjithom. Kun magħna mulej. Marija Omm is-Saħħa itlob għalina, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għal ħutna il-mejtin biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-kelma tiegħek, l-imħabba tiegħek tasal fil-qlub li l-aktar għandhom bżonn, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin inresqu quddiemek u l-ħafna talbieħor li hemm moħbi fil-qlub tagħna. Għatina dak li aħna neħtieġu għas-salvazzjoni tagħna u dan kollu nitolbulek bl-istess Kristus Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Ommu Sultana tagħna, inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem illi fuq is-salib offrilek lilu nnifsu vittma bla teba u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa illi nroddulek ħajr missier qaddis u xieraq illi nfaħruk b'Ġesu Kristu Sidna. Għaliex inti ħanin u ġust, ixxerred dawk illi huma mkabra f'qalbhom u tolli l-iċkejknin. Inti qed fuq il-lemin tiegħek imżejjen bil-ġieħ u l-glorja lil Kristu tiegħek illi ċekken lilu nnifsu sal-mewt tas-salib. Inti għamiltu sultan tas-slaten u sit tas-sidien u lil Verġni Mqazza il-qaddejja umli tiegħek illi bis-sabar kollu ġarbet il-kefrija tas-salib ta' bina u lejta fuq il-kori kollha tal-anġli fejn qiegħda s-saltan fil-glorja u bħala avukata tal-grazzja u sultana tal-ħolqien kollu titlob għal bnedmin kollha. Għalhekk maltajja kollha tal-anġli aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati, ħajl ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol għalik laħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu illi l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejw induru lejn missierna tas-sema u nitolbu t-talba li tagħmilna aħwa ta' xulxin. Missierna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitrid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu laqda li inti trid fi inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswa lilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili għall-kmandamenti tiegħek u tħajjina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok biex itqarmina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina kbira tiegħek kun il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu dak illi jneħħi id-dnub tad-dinja.
Ħenjin aħna l-koll illi mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix illi tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex ikun jisħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, u Sultana tagħna, bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu il-barka ta' Alla. Alla illi fit-tiba tiegħu rid jifdil il-bnedmin bibnu imwielet minn Marja Verġni jagħnikom bil-barka tiegħu. Amen. Jagħtikom illi dejjem u kullimkien ikolkom fuqkom il-ħarsien ta' Marja Verġni illi biha lqajna il-min tagħna il-ħajja. Amen. Timtela ruħkom bil-ferħ u l-grazzja tas-sema, intom illi llum inġbartu bil-qima għat-tifkira ta' Alla. Amen. U jberkom Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u ried ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġanna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk illi l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna,
Ġesu mulet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar li s-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li mwieled għalina irrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġanna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek li ġie saltnatek, ikun nitritin kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tidrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tad-dawl,
Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li mwieled għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħelwa u tamatana. Slim għalik li jekk ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna l-nikbu nolfu jdana l-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u l-bżonnijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Allerwieħ. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnienam. Mulej ħnina. Kristu ħnienam. Kristu ħnina. Mulej ħnienam. Mulej ħnina. Kristu ismanam. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btanam. Kristu il-qattar btana. Missier eternallam. Ħenna lina. Iben Alla illi fdejt id-dinjam. Ħenna lina. Spiritu qaddis Allam. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marijam.
Henna lina. Imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. l-iżjed safja, Itlob għalina. l-iżjed nadifa, Itlob għalina. bla tebam, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull imam, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok setam, Itlob għalina. xebba kollok ħninam, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu is-Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-mordam, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla mingħajr l-ewwel tabam, Itlob għalina. sultana imtella is-semam, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju imqaddes, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi nubiet tad-dinja, Henna lina itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Prekam, Itlob għalina. Beatu Nazju Falson, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk il nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu s-Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fil-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.